dawk il-persuni li huma responsabbli mill-amministrazzjoni tal-fondi pubbliċi iridu jkunu lesti li jagħtu spjegazzjoni ċara u onesta dwar kif qed jintefqu l-fondi pubbliċi, flus li ġejjin mill-but tal-poplu Malti u Awċi. Dak kien il-messaġġ li wassal l-Speaker Angelo Farrugia waqt id-diskors li jagħmel fil-European Court of Auditors Summer School li saret fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta fejn tkellem dwar l-importanza li l-fondi pubbliċi jintefqu fl-interess tal-poplu kollu. Angelo Farrugia spjega li l-finanzi pubbliċi mhumiex biss figuri u rapporti, iżda huma riżorsa li jipprovdi l-pubbliku u li jiġu fdati lill-istat sabiex jintefqu b'mod għaqli. Huwa qal ukoll li meta jsir il-proċess tal-awditjar dan għandu jservi ta' analiżi għal dawk li għandhom il-poter sabiex jaraw li dawn il-fondi qed jintużaw kif suppost. Huwa semma wkoll li meta jiġi ppreżentat rapport minn awditur fil-Parlament ma jistax jintesa' iżda rridu nsaqsu l-mistoqsijiet, neżaminawh bir-reqqa u nikkoreġġu l-iżbalji li jkunu saru u jekk jiġu njorati r-rakkomandazzjonijiet li joħorġu minnu irridu nerfgħu responsabilità assoluta. Angelo Farrugia rrimarka li jekk ma nindirizzawx dawn in-nuqqasijiet l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ma jibqgħux jiġu fdati mill-poplu u qal li n-nuqqas ta' kontabilità iwassal il-messaġġ li istituzzjonijiet qed jippermettu li dawn in-nuqqasijiet ikomplu. L-Speaker spjega li l-aqwa rapport ta' awditur m'għandux iwassal għal mistħija iżda għandu jwassal għal titjib f'pajjiżna u għalhekk li dawk li jimxu mas-sewwa qatt m'għandhom jibżgħu mit-trasparenza għaliex l-iskrutinju ibbażat fuq il-fatti jiddistingwixxi r-responsabbiltà minn negliġenza u servizz pubbliku minn interess personali.